Għadhom mhux qed jifhmu l-emerġenza u l-urġenza li Malta m'għawdex għaddejjin minnhom. Mid-diskussjoni ma jidhirx li qed jinħass li l-Gvern qiegħed jifhem is-sentiment tal-poplu. Sostna dan l-attivist u kelliem għal Moviment Graffiti Andre Kallus il-ġimgħa wara nofsinhar wara li l-Prim Ministru Roberta Bela u membri tal-Gvern kellhom laqgħa ma' numru ta' rappreżentanti tal-NGOs wara li fil-jiem li għaddew ġiet organizzata l-manifestazzjoni Xebbajtuna protesta kontra l-qerda tal-ambjent f'pajjiżna. Għadhom mhumiex qed jifhmu l-emerġenza li għaddejjin Malta u għawdex l-emerġenza ambjentali u tal-kwalità tal-ħajja li qegħdin fiha. Ġifieri nerġgħu nisimgħu ħafna diskors dwar il-bilanċ kif nafu dan id-diskors dwar il-bilanċ tu dawn l-aħħar snin f'Malta ħafna drabi intuża biex ma jirrikonoxxix, biex ma jarafx il-problemi ta' kwalità ta' ħajja u ambjent u tas-saħħa tagħna li għandna li kulħadd pratikament qed jesperjenza. Kollox jgħat jindika li hemm impenn sabiex din il-konverzazzjoni tibqa' dejja u kien hemm sansitra xi punti li qablu dwarhom ukoll għalkemm l-attivisti aċċertaw li l-protesti se jkunu qed ikomplu. Andre Kallus insista li l-Gvern għadu fuq in-naħa tal-iżviluppatur u mhux tal-poplu. Bħalissa għadhom jidhru li huma fuq in-naħa tal-iżviluppaturi, fuq in-naħa ta' dawk li għandhom ċertu interessi. Aħna rridu li fl-aħħar mill-aħħar mhux il-bilanċ, aħna rridu li min qed jagħmel il-politika u Malta u min qed jimplementa il-politika u Malta jkun fuq in-naħa tal-poplu. Kompletament. Tkellem ukoll il-President ta' din l-Art Ħelwa Alex Torpiano fejn saħaq illi jifhem li r-realtà ta' Malta hija waħda diffiċli u li biex tirranġa u tnaddaf kollox jeħtieġ impenn kbir. Iżda issa jeħtieġ li l-politiċi kollha jaraw x'inhi l-prijorità tagħhom. Iktar minn bilanċ naħseb li hemm bżonn illi l-gvernijiet, il-politiċi jiddefinixxu l-prijorità. Mhux waħda daqs l-oħra u nippruvaw nżommhom mill-miżin igwali għax mhux hekk per. Il-verità hi illi l-gvern irid jafas fuq dak li huwa tajjeb għall-poplu in ġenerali li hu wkoll l-ambjent l-arja, l-ispazju, il-kwalità tal-pjazzezz, kollox, mhuwiex biss il-flus fil-but ħankunu ċari. Andre Kallus insista li l-Gvern bħal donnu qed jiġħad illi hemm bżonn li jitranġa xi ħaġa fl-awtoritajiet ambjentali. Hemm inqas ftuħ ngħidu hekk kien fuq l-awtoritajiet li għandna. Ġifieri aħna nemmnu li għandna awtoritajiet tal-ippjanar tal-ambjent li huma difettużi ħafna, li huma kkontrollati mill-politika u minn ċertu interessi oħra wkoll u hemmhekk kien hemm pjuttost ċaħda li daw l-ixju sedin hemm, mentri għalin huwa ċar aħna li mmorru għas-smieħ mal-awtoritajiet differenti huwa ċar daqs il-kristall li dawn huma awtoritajiet li mhumiex qed jaħdmu l-interess tan-nies tal-ġid tagħna imma x'ikun hemm interessi oħra fin-nofs. U allura ninsabu ddiżappuntati li hemmhekk ma kienx hemm din ir-rieda li daw jinbidlu wkoll. U fil-waqt li forsi l-Gvern qiegħed jifhem li jeżistu problemi ambjentali f'pajjiżna l-membri tal-Kabinett m'għandhomx idea tas-sentimenti li qed jinħass qalb il-poplu. Li forsi mhux qed jifhmu biżżejjed huwa r-rabja tan-nies lejn dan kollu. Ġifieri fil-waqt li hemm sa ċertu punt li qegħdin jifhmu li ċertu riforma hemm bżonna f'ċertu punt, imma għadhom mhux qed jifhmu kemm hija urġenti u kemm in-nies huma rrabjati, u n-nies huma rrabjati għal raġuni, ġifieri huma rrabjati għax qed iħossuha kuljum. Intant intqal ukoll li hemm impenn miż-żewġ naħat sabiex id-diskussjoni tkompli.